Tnediet it-tieni wirja ta' Muża fis-sensiela Muża ħdejk li titfalenti fuq il-ġenju artistiku Malti Giuseppe Cali. Id-direttur ta' Muża u chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar qal li l-kunċett tal-komunità huwa importanti għal Muża. Muża li qed tipprova teqreb iktar u toqrob iktar lejn in-nies b'inizjattivi bħal Malta Biennale, bħal din Muża ħdejk. Iktar milli inti tmur għand il-mużew li jiġi għandek u jtik toma tal-dak li tista' tara meta inti żżur il-Muża. Patri Michael Camilleri, il-kapellan tal-Bażilika tal-Madonna ta' Porto Salvo u San Dominku, esprima apprezzament mill-komunità Dominikana tal-Belt li din il-wirja dwar Giuseppe Cali wilt l-istess parroċċa bdiet il-mixja tagħha mill-Knisja ta' San Dominku u faħħar lill-artist Cali. Malti bħalna, Belti bħalna li kellu l-kapaċità li jiżviluppa dan it-talent. Mhux biss imma anke jinfluwenza l-arti u l-pittura li ġiet warajh. Semma r-restawr estensiv li sar fil-Knisja fl-aħħar 7 snin inkluż fuq ix-xogħlijiet kollha ta' Cali u faħħar l-għajnuna li ngħatat. F'indirizz li għamel il-Prim Ministru Robert Abela qabel it-tnedija ta' din il-wirja saħaq li l-inizjattiva ta' Heritage Malta hija waħda importanti għax tressaq l-arti u l-kultura qrib il-komunità. Għalli dan kollu jkompli jsaħħaħ l-identità Maltija. Spjega li għaddej ħafna investiment fil-qasam tal-arti u l-kultura. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-proġett Muża ħdejk huwa eżempju ċar ta' kif l-arti tista' tasal għand in-nies flok bil-maqlub. Qal li l-inizjattiva tixhed viżjoni matura u inklusiva fejn kulħadd kemm dawk li jħobbu l-arti kif ukoll dawk li forsi qatt ma rrikonoxxew il-valur tagħha jingħataw l-opportunità japprezzaw ġmiel u patrimonju nazzjonali. Il-wirja li bdiet fil-Bażilika tal-Madonna ta' Porto Salvo u San Dominku fil-Belt se tkompli bil-vjaġġ tagħha x-xahar id-dieħel fil-Bażilika tas-Santwarju ta' Marija Assunta fil-Mosta u Ħallija u ta' Sliema aktar tard matul is-sena.